Jiena Joseph Mizzi, nagħmel il-kodba pubblikatur. Joseph, short and sweet. Għax il-deskrizzjoni tax-xogħol tiegħi huwa bħalma tgħid tabib. Huwa professjoni. Punto e basta. Huwa pubblikatur li llum għandha sinifikat ħafna iżjed wiesa', ġifieri tkun pubblikatur tad-diski wkoll, imma pubblikatur mod ġenerali huwa tal-kodba. L-ewwel nett grazzi li qiegħed hawn magħna. Ringrazzjak tal-opportunità. Ħanieħdu gost żgur nisimgħu l-istorja tiegħek. L-industrija tal-pubblikazzjoni hija kbira u żgħira. Għaliex it-tanta tisir tibdil li issa saret għadha hemm imma bidlet ħafna l-forom tagħha. Trid nibdew mill-bidu imma. Nibdew mill-bidu. Mill-bidu tal-istorja. Nibdew. Hija storja ta' sfidi. Ħanibdew minn hemm. Ġifieri l-sfida tkompli u tibqa' sejra. Id-dar tal-pubblikazzjoni tagħna bdiet mill-papa ħafna snin ilu. L-ewwel dokumentazzjoni li għandna bil-miktub tmur lura sal-1968 fejn qed jiżviluppa darsib li jagħmel l-ewwel pubblikazzjonijiet tiegħu. Però jidher li meta kien iżgħar, meta kien għadu ħnawċin, ġifieri bħala familja ħnawċin, meta kien iżgħar kien diġà għamel xi tentattivi ta' pubblikazzjoni meta kien għadu joqgħod għawdex. Però mbagħad ġie Malta biex jistudja l-università u minn hemmhekk ġar il-familja kollha tiegħu. Il-papa waħda mill-ewwel jew wara l-istudja, wara li gradwa, fost il-suġġetti li gradwa fihom hija librarianship, kien assistant librarian l-MCAST. Dak iż-żmien kien tisejjaħ il-Polytechnic fejn illum hemm is-Sixth Form il-Junior College. Il-Pjeta. U kien assistant librarian hemmhekk. U apparti l-imħabba li kellu lejn il-kodba dejjem, u lejn il-qari u lejn l-istudju, beda jinnota li meta jiġi biex jikkataloga il-kodba tal-Malti kważi m'hemm xejn. Fil-librerija beda jsib ħafna kodba dwar materji varji bl-Ingliż, xjenza, business, accountancy, storja. Però meta tiġi dak kollu li għandu x'jaqsam ma' Malta, ftit kodba. Tajb li ngħidu li dak iż-żmien qed nitkellmu sa lejn l-aħħar tas-sittinijiet, il-bidu tas-sebgħinijiet. Minn riċerka li għamil dal-aħħar, il-numru ta' kodba reġistrati Malta, ġifieri dak il-kodba li kienu jipproduċu dak iż-żmien kienu jkunu bejn 4 u 7 fis-sena. Ġifieri, allura hemmhekk għandek l-ewwel sfida li l-papa ra, l-ewwel challenge biex niftehmu. Għax isu mqaqas kien hemm suq għalihom? Kulħadd kien jaħseb li m'hemmx suq. Tajba din, interessanti. Il-papa kellu ħabib kbir. Ngħid kellu x'papa ħallina sanilu. Kellu ħabib kbir li kien Oliver Friġġieri. Oliver Friġġieri li jiena nafu tajjeb ħafna fis-sens ma ngħidx qisu tziju ma qisu hu l-papa żgħir. Għax dejjem jiġri magħna. Kien dak li l-papa jaqsam il-ħsibijiet tiegħu. Anki meta kien għadu student. Ġifieri l-Oliver Friġġieri nafu ta' student, ġifieri. Niftakru jien nagħmla niftakar il-mara tiegħu tqila bit-tifla tagħhom. Ġifieri hemm xi ismu. U Oliver meta l-papa intaqa' miegħu xi 1969, l-ewwel laqgħa tagħhom it-tnejn li huma dejjem kienu jaqblu fejn saret. Quddiem il-Panda Lavallet, quddiem il-Każin Lavallet tal-Belt Stradarjali, Triq ir-Repubblika biex nifhmu. U l-papa Oliver Friġġieri kien identifikat il-papa mill-professur Aquilina. U kien qallu x-papa kien saqsi hemm xi ħadd student li huwa up and coming biex identifika l-Oliver Friġġieri u fl-aħħar intaqa' miegħu quddiem il-Lavallet, il-Belt u qallu l-idea tiegħu. Ir-risposta ta' Oliver Friġġieri li baqgħet konsistenti matul is-snin, inkluż dan l-aħħar jiġifieri int miġnun. Miġnun għax trid biex imur għal dak li saqsejt ngħid, għax trid jagħmel il-pubblikazzjonijiet. Tajb li ngħidu li l-Maltin mhijiex xi ħaġa mhix fenomenu tagħna biss. Ta' kull pajjiż li jmiss mal-Mediterran, ġifieri jekk nibdew mill-Portugal, ġifieri fuq ix-xatt tal-Mediterran u nduru naslu sal-Marokk. Aħna l-Mediterrani
razza li nieħdu gost niġru barra. Dik it-temp jgħidlek oħroġ. Li nippassiġġaw, li noqogħdu nparlaw, li nieħdu l-kafe barra, mhix fenomenu ta' Malta. U din tħallilek ftit ħin li taqra. Għax inti qed tirrikrea ruħek b'affarijiet oħra, b'affarijiet ħafna drabi iżjed sbieħ, iżjed li paxuk. Però il-papa rrid ukoll jiddokumenta. Il-problema tiegħu ma kienx għax ma jaqrawx, imma għax m'hemmx jaqraw, mhux qed jaqraw għax m'hemmx jaqraw. U l-filosofija tal-papa kienet dejjem u hemmhekk fejn ma kienx jaqbel ma' Oliver. L-argument Oliver hija Pawl laqqas biss 12 kittieb Malti, aħseb wara kemm se tagħmel 12 ktieb fis-sena. U l-papa qallu jekk jiena nikkrea il-vejkolu biex isiru l-kodba, l-awturi jiġu. Għax ikun hemm min jitħajjar. Għax ikun hemm min jitħajjar u jikteb iżjed. U fil-fatt kellu raġun, jiġifieri illum jekk nerġa' mura l-istatistika mill-4 sa 7 kodba fis-sena, llum jiġu rreġistrati mal-800 ktieb fis-sena. Jiġifieri. U kollha bil-Malti dawn? Dawn li jiġu reġistrati Malta. L-output tal-pubbliċ tagħna biss, jiġifieri, l-output ta' djar tal-pubblikazzjonijiet f'Malta illum tlaħħaq ma' 800 ktieb. Qabża kbira. Qabża kbira. Jiġifieri jiena ngħid forsi anke ftit modestja, ma anke gburi li ngħidha, li l-papa xpruna dan is-suq. Żgur. U forsi ifhem kien għalhekk li kien ingħata ġieħ ir-Repubblika fis-96 jekk minn għal-xogħol pionieristiku li kien għamel fil- Kien xogħol tiegħu bħala xogħol uniku jew baqa' l-Università? Il-papa kien librarian u teacher. U l-aspett edukattiv tiegħu dejjem beqet hemm. Jiġifieri anki lilna. Però kellu sistema rivoluzzjonarja kif jgħallem, jiġifieri fis-sens illum napprezza iżjed. U kien jgħallem il-Malti u l-istorja ħafna drabi, jiġifieri. U ma kienx jgħallem il-lingwa, kien jgħallem l-imħabba l-lingwa. Ma kienx jgħallem l-istorja, imma l-imħabba l-istorja. U r-raġuni hija li jekk inti tħobb xi ħaġa ħadd titgħallem iżjed malaj. Li nallimna nħobbu l-kodba. U li ħalli nagħmel il-kodba. Jiġifieri din hija filosofija li sfortunatament hija diffiċli ħafna. Anyway, illum tbidlet anki l-istruttura tal-kumpanija, però għadha dejjem il-kor tagħha hija l-familja. Ġifieri kif il-papa bedejja mal-familja, ġifieri aħna konna d-dar kollha nitnu nagħmlu l-affarijiet u nimpustaw kulħadd skont il-skills tiegħu. Jien kont tifel żgħir, allura il-xogħol tiegħi kien impoġġi l-affarijiet fl-envelopes. Fil-fatt dak li kont se nsaqsik li tmur innaftit inti kif rajt in-negozju dak iż-żmien li ma kontx involut imma bdejt qed tikber ġo fih sakemm. Il-papa kien teacher prinċipalment imma mbagħad insejt is-sena iddeċieda li jmur full-time fuq il-pubblikazzjonijiet. Però il-papa kien dejjem jaħdem bil-familja, ġifieri bil-mama u ħuti, sakemm jiena u ħuti kbirna u kulħadd rabba telaq mid-dar. Jien ukoll rabbejt il-ġwiena u għamilt żmien twil, nojlin ġieli ħedimna affarijiet oħra wkoll, nagħmel affarijiet oħra sakemm fis-96 nerġajt iddeċidejt li nerġa' nidħol fil-kumpanija. Però ovvjament ma stajtx neqpa' biss fuq il-familja. Ma bqajt xejn involut ġifieri fil-negozju xejn. Ħanejlek iż-żmien tal-università bla ma trid. Tibda tara opportunitajiet ġodda, jibdew jiġu opportunitajiet ġodda, apparti wkoll il-biża' naħseb ta' kull min għandu negozju tal-familja hija li jiġi xi ħadd u jgħidlek, inti dħalt fin-negozju għax m'int kapaċi tagħmel xejn iktar u sibt is-sodda mifruxa u sibtu lest, u jibdew jagħmlu dawn il-paraguni. U naħseb hawnhekk anki kienet intuizzjoni tal-papa li ħalini nagħmel li rrid sakemm nara d-dawl u niġi lura. Naħseb dik kienet dejjem it-tama tiegħu kif jien għandi t-tama fit-tifel tiegħi, jiġifieri li xi darba jidħol fin-negozju wkoll. Però l-istruttura kellha tinbidel bil-fors. Jiġifieri kellna nibdew nimpjegaw in-nies, m'għandniex xi struttura kbira, ġifieri
maħniex xi kumpanija bħal min jipproduċi l-ikel jew min il-negozju tal-kodba huwa żgħir ħafna ġifieri bħala negozju u anki m'għandux il-fondi ġifieri meta ntidbih il-kostruzzjoni qed tibni proġett. Ifhem li fl-aħħar mill-aħħar għandu x'ismu ktieb jinbih 10 euro, 15 euro, ġifieri għaddek l-economies of scale jaħdmu wkoll. Però bil-fors kelli nbiddel xi ftit l-istruttura. Però sa issa, ħalli ngħid sa issa, dejjem ħallejna the family at the core, ġifieri għalkemm jiena llum ma nużax il-mara u l-tifel fin-negozju, xorta in-nies li jaħdmu magħna tant aħna numru żgħir ta' impjegati li qisna familja u ħafna drabi ħadd ma għandu role definit, ġifieri kulħadd irid jagħmel kollox u skont il-bżonn. Eżatt, għax meta jkollok negozju żgħir tkun taf tagħmel kollox. Għax jonqoslok persuna waħda, xi ħadd irid ikun jaf dak ix-xogħol. Ħalli kulħadd għandu l-skills tiegħu, imma jekk xi ħadd ikollu bżonn jinnaf jekk tiġi fiera tal-ktieb u għandna bżonn kulħadd imur nażlu l-kodba u nipprezzaw, kulħadd jagħmilha. Inti kont semmejt li wkoll li il-papa kien beda jieħu sem fit-trade fair tan-Naxxar l-antika. Dik kienet xi ħaġa oħra, ġifieri il-papa ried li qarreb il-ktieb man-nies, mhux biss minn lat ta' kummerċjal, mhux from a marketing point of view. U kien jgħid li l-ktieb jekk il-ktieb ma jiġix għand in-nies iridu jew jekk in-nies ma jmorrux għand il-ktieb irid imur għand in-nies. Ovvjament meta qed nitkellmu trade fair, naħseb l-ewwel esperjenza tagħna ta' trade fair kienet f'xi 73-74. U niftakar kellna mejda fis-sala fejn kienet issir wirja tal-arti. Min jiftakar it-trade fair l-antika ġifieri kif tidħol fil-parti tal-bini, mhux fil-parti fejn kien hemm l-istands mibnija. Kien hemm fuq kif tidħol kien hemm il-Kamra tal-Kummerċ kienet organizza wirja tal-arti u hemmhekk tawna mejda. Biżmien il-papa baqa' jħuf u jsib sakemm kellna stand li baqa' magħna sakemm għalqet il-fira, ovvjament. Kienu esperjenzi ħelwin. Konna l-ewwel naħseb pubblikatur ta' dak iż-żmien kienu ħarġu meta 774 kien bdew tajbin oħrajn. Però naħseb kien l-ewwel pubblikatur li ħasem Kont se nsaqsik ġifieri meta beda l-papa u kien l-ewwel wieħed Malti. Kien hemm numru ta' bookshops. Li sporadikament kienu jagħmlu l-kodba. Ġifieri f'moħħi jiġuni 2-3 min-nies, wieħed għadu għaddej u llum huwa pubblikatur ewlieni kollega tiegħi u oħrajn sfortunatament għalqu biżmien. Però dawn ma kinux jippubblikaw il-core business tagħhom kien ibih il-ktieb, mhux kienu bookshop, mhux bħala. Joseph, kellimni ftit issa fuq l-istruttura tan-negozju tiegħek bħala pubblikatur. Hija negozju żgħir għax hekk jirrikjedi. Fejn qed tarak li sejjer minn hawnhekk? Semmejt li bħalma kont għamilt inti t-tifel tiegħek għadu qed itir il-bot min-negozju. Ekku. Mela, l-istruttura bħal kull kumpanija oħra, jekk ma jkollok struttura għandek il-problemi fis-sens, ġifieri jien xorta nieqpa' il-bniedem li mmexxi l-istruttura. Però il-qudiem naħseb anki n-natura tan-negozju trid tinbidel. Ġifieri jekk qed naraw li l-suq qed jinbidel, anki l-istruttura tal-pubblikatur irid tinbidel. Ġifieri kif ġara anki barra minn Malta. Il-familji kbar, il-publishing families ġifieri, il-kbar fl-Ewropa illum saru multinazzjonali mhux għax kibret il-familja, imma għax għarfu isibu strutturi ġodda ta' kif ikomplu jmexxu n-negozju. Ġifieri jew jingħaqdu jew idaħlu nies magħhom bħala shareholders, bħala x'ismu, imma biex jikkonsolidaw u tikber. U naħseb bħal kull evoluzzjoni ta' negozju bil-fors irridu naslu għal dak il-moment. U dak huwa l-pjan tiegħek? Mhuwiex pjan, ħaniftehmu. Imma hija korsa naturali? Hija korsa naturali. Ġifieri f'business fejn mhuwiex meqjus bħala lukrattiv, ġifieri li ħalli ħafna ilih.
trid bil-fors issib metodi oħra kif dan il-legat li għandna ta' 50 sena ma jqafx miegħi. U ma jmurx għand it-tifel meta dan laqqas għandu aptit jagħmlu, però rridu nsibu metodi oħra kif il-business ikompli, kif ix-xogħol tagħna ta' pubblikatorji ikompli bl-istess anijiet, però format u strutturi oħra. Jien dak huwa issa fl-età tiegħi issa qed bjadli xahri qed nikber, jiġifieri l-enerġija tajb jew ħażin tibda tonqosli. Bil-fors allura rrid nibda naħdem. U tajjeb għall-awturi Maltin ukoll li jkompli l-pubblikatur lokali għaliex. L-intenzjoni tagħna mhijiex li jinbidlu n-natura tax-xogħol jew li nagħlqu, imma li nkabruh u nkatruh. Eżatt. Joseph, grazzi li qsamt magħna dawn il-ħsibijiet u l-istorja tiegħek. Nixtieq għandi iktar ħin biex immorru iktar fil-fond u nsaqsik iktar dettalji, però l-ħin dejjem kontrina. Nirringrazzjak. Intom it-telespettaturi tafu forsi naqra ta' storja iktar kull darba li taqbdu ktieb bidejkom. Inħeġġitkom biex taqraw bil-Malti għandna xorti nazzjon daqshekk żgħir u għandna l-lingwa tagħna. Ħanħallikom għal ftit momenti ta' pubbliċità, però erġgħu inaqdu magħna x'iktar għandna iktar informazzjoni għalikom.